irridu kol issa namnu l-qabza li ċar il-li fl-axħar snin il-qasam marritmu f-Malta ma kienx jgħat jgħat l-importanza meħtieġa -ja aħna -ah mux biss irridu ntuħ l-importanza, mux biss edni rikonoxxu l-ihtiġa tiegħu mridu nġibuh settur pilastru ewlieni fl-ekonomija ta' pajjiżna. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek waqt żjara li għamel l Maritime MT, istituzzjoni li tħarreġ persuni għad-dinja ta' tbaħħir u fid diversi aspetti ta' settur marittimu. Bernard Grek saħaq li f'dan is-settur pajjiżna għandu ħafna xjofri fejn semmaw wkoll l-idejat tiegħu għal-futur tas-settur. Aktar xogħol ta' kwalità aktar impigi li jirendu għallura li l-ħaddim ma' Maltinu għawċin pagi aħjar, kondizjonijiet ta' xogħol aħjar. Tull din iżjara Bernard Grek wieħed l-impen tal-Partit Nazjonalista favur din l-industrija li tħaddem eluf ta' impiegati u li għanda potenzjal kbir li tkompli tikber u tkompli lastru ewleni tal-ekonomija ta', ta pajizna. Il-kamp tal-Partit Nazjonalista saq li bżonn li jisir investiment mot aggressiv f'dan is settur fil-waqt li jisir hidma biex ikunu attirati iktar zazax li jidħlu jistudjaw u fil-qasam marittimu u jħarsu li bħala karriera fit tulli Net News itkellem mal-kaptan Ġezmund Mifsut, il-kap eżekuttiv ta' Maritime Pilots Malta li tmexxi Maritime MT. Iridu neħu dil tabu dil kerax ta' tem fuq il-bar. Fuq il-bar jgħatem kaptan wieħed għandek abbord in skola l-oħra ta' madwaru plassi il-loġistika li hemm l-art. Iridu nagħtu każ meta ngħid loġistika per eżempju pereżempju aġenti għandek nies li l-freeport, id-dry docks. ħafna niesi li mhux qed importanza li jaħdmu jekk tara l speċjalment il-freeport u l-belt, Dejjem bizzi biex xol, ovvijament, għedni f-pandemija, imma ħnajtu nasbu għal għara l-pandemija, biex ta' sebu għara l-pandemija, l-għu nasbu mill-lum. Għanna bżon namlu għafasahja f'dak li huwa edukazzjoni u nħadmu iktar il-tfal ta' u għal-lew il-prioritat kuni li nħadmu n-nistana stess. Jakkompanjaw l-Bernard Grek tull din iżjara kienem il-deputat Tony Pedzina, kifu koll il-kandidati għall-elezzjoni ġenerali Rebecca Cilia, Graham Bencini u Mark Anthony Samut.